tas-sena, l-ewwel messaġġ tas-sena propjament. U illum għandna ħafna xi ngħidu, aqbdu l-Bibja f'idejkom, ħudu n-noti. Nixtieq nagħmel number one xi parentesi. Nixtieq ngħid number one, jalla l-kol kemm minnkom kellkom festi sbieħ. Jiena nixtieq nirringrazzja lil Alla minn qalbi, kelli miliet sabiħ, kelli l-ewwel tas-sena, New Year's Eve sabiħ. Nirringrazzja Alla vera rajna il-grazzja tal-mulej. U rajna nies jitbirku, grazzi mulej, halleluja, dawk kollha li intom ftaħtu djarkom għal dawk li ma kellhomx ġar ma fejn ma min imorru, ma min familji ma min ikunu. Kienaw minnkom li fetħu inkluż anke jiena u l-mara tiegħi. Grazzi l-mulej għax meta inti tfittex biex tbirek. Ġieli notajtu inti meta tbirek li xi ħadd ieħor tbirek titbirek int. Ġieli notajta di bis-seta tnejlek ta'. Di mhux xi ħaġa tnejlek biex tagħmel għalija ta'. Qed ngħidilkom minn qalbi, meta inti tfittex biex tkun ta' barka, tispiċċa titbirek int. Biex seri qed ngħidilkom. Aħna kellna nies magħna sew fil-Christmas Day u anke New Year's Day għax ma kellhomx fejn imorru biriknihom, aħna tbirikna jew ma birikna. Biex seri qed ngħidilkom. Jiġifieri vera meta bħalma jgħid il-mulej fil-Ktieb tal-Atti. It is more blessed to give than to receive. It's the truth. Hija ħafna iktar ta' barka li tagħti milli tirċievi. Għax jekk inti ħanejlkom ara. Listen to this word. When you always seek to be a blessing, blessings will never stop flowing to you. Meta inti tfittex biex dejjem tkun ta' barka, il-barkiet ma jifqux jiġru lejk. Bis-sejt ngħidilkom. Amen. But anyway, illum ħanitkellmu dan huwa qisu t-tielet messaġġ għal bxut minnkom. Imma ħanitkellem illum fuq l-Ewkaristija tqarbin, fuq il-Bibja, fuq il-Kattoliċiżmu. U nixtieq nagħmel parentesi. Peress li ħansemmi il-Kattoliċiżmu llum daqsxejn mhux ħażin fil-studju tal-Bibja li ħanagħmlu number one nixtieq ngħidilkom jien għandi familja, ħafna mill-familja tiegħi għadhom Kattolċi, ġejt minn Kattoliċiżmu u nħobb il-Kattolċi, jiġifieri m'għandi xejn kontra l-Kattolċi għax huma Kattolċi. Nixtieq ngħid li naf ħafna Kattolċi li jħobbu lil Alla, naf ħafna Kattolċi u nemmen li hemm ħafna Kattolċi li ħajkunu l-ġenna mhux għax huma Kattolċi, għax għandhom il-Kristu. Sewwa da ħadd ma ħajkun il-ġenna xi huwa parti minn River of Love, ħadd tkun il-ġenna jekk int għandek il-Kristu. Jekk inti Protestant Ortodoss, mhux ħadd tkun il-ġenna x'inti Protestant jew Ortodoss. Jekk vera għandek relazzjoni ma' Kristu, inti tkun il-ġenna. Sewwa make sure li tkun ġenwina. All right? Issa, il-kustjoni iktar pjuttost għandha x'taqsam ma' kemm inti tgħix kemm dawl tal-verità tal-Alla. Għax inti ħanilkom malajr storja għal Kattolċi, għal Protestanti u Ortodossi. Infakkarkom aħwa. Aħna Maltin, dik naħseb bżonn infakkarilkom. Sewwa u għawċi. Imma infakkarkom li aħna bħala Maltin il-background tagħna, iċ-ċirkostanzi huma Kattoliċiżmu. F'dak tlajna. Jekk inti tmur l-Ingilterra, ħajkun il-maġġoranza ħajkunu Anglikani. Jekk inti tmur il-Ġermanja, iċ-ċirkostanzi dak li ċirkandawk il-maġġoranza ħajkunu Luterani. Jekk tmur il-Greċja, pereżempju jiena ġieli mort Ċipru Greċja, il-massa ta' nies mhux ħajkunu Kattoliċi, ħajkunu Ortodossi. Jiġifieri jiena qed nitkellem ġo kuntest ta' kultura li aħna tlajna fih. Jekk inti tmur l-Amerika ħassib ħafna Evangeliċi. Sewwa, jekk inti tmur l-Afrika ssib ħafna pereżempju Pentekostali, mhux l-Amerika u Malta u l-Ingilterra u l-Ewropa m'hemmx, imma qisu dak li jkun l-iktar predominanti. Sewwa, allura l-kultura ġeneralment tmur skont fejn hemm l-ikbar predominanza. Malta hawn Protestanti ma mhux l-ikbar, hawn Evangeliċi ma mhux l-ikbar, hawn Kattolċi, imma l-kultura hija bbażata fuq kultura Kattolika. Issa, once again, infakkarkom, il-messaġġ meta jiena nitkellem fuq Kattolċi, mhux għax Kattolċi, imma mill-lat ta' talim Kattolku, qed tifhmuni? Amen? Jiġifieri intom eżis Kattolċi li qed tara dal-programm jew tara dal-messaġġ, m'għandi xejn assugurak f'qalbi m'għandi xejn, għal raġuni vera faċli ngħidlek għaliex għal raġuni, għax jiena rrid inżobb qalbi quddiem il-mulej pura. Jiġifieri odju lej l-ebda persuna m'għandi. Sewwa imma nobgħod il-gideb. Issa l-gideb tista' tgħidu ommi, jgħidu missieri, jgħidu tziju, jgħidu l-pastor, jgħidu l-isqof, jgħidu l-apostlu. U minnu jekk hija gidba. Gidba tibqa' full stop.
U jiena rrid nkun ġenwin biżejjed bejni bejn Alla, jiena nippreferi u naħseb u nemmen li ħafna minnkom hekk u hekk għandu nemmen li jkun kulħadd li lejja il-lejaltà assoluta, kulħadd jgħid lejaltà assoluta. Lejaltà assoluta tiegħi hija lej Kristu. Jiġifieri I will never question Jesus, not I will never question the Pope. Not I will never question my pastor. I love my pastor. He's above me. Grazzi mulej għal pastor tiegħi li u tellani, missier spirituali, imma I have questioned him sometimes. U għax għandi relazzjoni miegħu. Ma ġilidniex, ningrazzja Alla fid-dottrina qatt ma żfija, hemm affarijiet li forsi hu jagħmelhom mod jiena nagħmel ma dik mhux dottrina aħna nitkellmu dottrina. Hemm affarijiet sekondarji, imma laqas kieku aħna nitkellmu fuq dottrina prinċipali x'jagħmlek vera Kristjan. Inti ma tagħmlekx Kristjan għax tidħol ġo knisja u tmur fuq kampnar jew tidħol ġo moskaja jew ġo binja. Kristjan jekk inti vera għandek xi inkontru ġuħ ġenwin għal Kristu u tobdi l-kelma tiegħu bl-aktar mod assolutu bla tidwilu ta' xejn. Simple as that. Dan l-istess kliem nista' ngħidu f'kuntest protestant. Dan l-istess kliem nista' ngħidu fl-istess kuntest evanġeliku. Dan l-istess kliem nista' ngħidu f'kuntest ortodoss. Ma tagħmel assolutament l-ebda differenza. Inħobbkom kollha jkun kongregazzjoni ortodossa l-istess inkellimkom. Ku kontu kongregazzjoni li ġej mill-protestantiżmu l-istess ħankellimkom. Għax il-verità ta' Kristu hija l-istess. Għal kulħadd ma titbiddel għal ħadd full stop. Allura l-lealtà tiegħi lejn Ġesu hija assoluta. Mbagħad għandi l-lealtà ta' taħta. Il-lejaltà taħta huwa lej il-pastor tiegħi li huwa missier spirituali. Sewwa għandi lejaltà tiegħu li ħadd waħa jħorlu postu f'ħajti għax dak missier spirituali. Sewwa, imma naf li mhuwiex infallabbli. Jiena mhux qed nimxi wara l-pastor, nirringrazzja Alla għall-pastor, nirringrazzja Alla għall-missier spirituali, nirringrazzja n-nies Alla, nirringrazzja Alla għan-nies li huma Alla jħobbu lil Alla u għamlu u tawni boost biex jgħinuni nimxi wara Kristu. Imma l-ebda wieħed minnhom li nimxi wieħed minnhom jiena nħares lejhom jiena, ħadd minnhom qatt ma qal li jimxi warajja, jew ħadd ma qal li jekk nek ngħidlek jiena titgħamel għax għedlek jien. Le, għamilta apparti li għax nirrispettom imma xrajta fil-Bibja. Qed tifhem? Jiġifieri int kattolku li tara dan il-messaġġ issa, hekk Kristu jrid dak timxi. U naf li kattolċi jħosshom nervużi meta tibda tgħidulhom fuq affarijiet ta' kattoliċiżmu, neħja minn rasek m'għandna xejn kontra l-kattolċi, imma hemm affarijiet li anke int bħala kattolku għandek ikollok problemi. Jekk tħobb il-Kristu. Għax imbagħad tiġi bejħaltejn il min ħanobdi l-Ġesu? Ħanimxi ma x'qal Ġesu? Jew ma x'qal il-Knisja Kattolika, x'qal il-Papa. Sewwa, Alla ma jitbiddel qatt. In-nies jitbidlu kuljum. Is-serħila li aħna rridu nkunu konsistenti fit-talim tagħna u fit-twemmin tagħna, imma l-Bibja jinbidel. Id-dottrina ma tinbidilx. Għax Alla ma jinbidilx. Għax il-fatt li tinbidel fisser li inti qed tgħid il-bieraħ kont tar millum għax illum aħjar. U Alla ma jistax jgħidha dik. Alla ma jistax tara llum għandi idea oħra ġdida, aħjar minn tal-bieraħ ħajna nbidlu għadi. Arena u inti nistgħu ngħidu għax forsi qed nikbru u hemm fid-dottrina, fit-teoloġija hemm prinċipju dak li jgħidulu progressive revelation. Jiġifieri inti llum hemm affarijiet li llum ma rajthomx. Mbagħad bdejt tikber u matura bdejt tarahom fl-iskut, mhux għax rajthom għax ħarġu mis-sema ta' jew kellek xi dera u viżjoni. Qed tgħid ara di qatt ma rajtha fil-Bibja. Dik hija progressive revelation jgħidula. Sewwa, imma għandi lealtà lejn dak li għandi fuqi u nabdihom dak li ma fuqi, imma dejjem skont il-Bibja. Full stop. Ġifieri jekk jiena nara l-passer tiegħi li qed jagħmel violation serji tal-Iskrittura, I love you, bye bye. Mhux ta' treġija, x'ta' taqbad ta' xar-pastor għandu treġija differenti. Sewwa, imma titkellmu fuq dottrini. Amen? Halleluja, dottrini. Issa, ħammorru fl-ewwel Korintin kapitlu 4. Illum ħanitkellmu fuq it-qarbin għax ħanitqarbnu għax aħna għandna l-użanza bħala knisja apostolika, profetika, biblika, kristjana li bħala ġema nintqarbnu bejwet wieħed darba jew darbtej fix-xahar, ġieli nagħmlu aktar. Pereżempju issa ħajkonna 21 ġurnata sawm, ħanitqarbnu kuljum. Imma dik għażla tagħna. Sewwa, imma inti tista' titqarben kuljum trid, ġo darek. Ħadd ma diżommok.
Tgħidli għaliex ma nagħmlux kull darba li ntaqgħu passer. Għax tieħu ħafna ħin. Tieħu ħafna ħin. Sewwa u aħna nagħmlu full meal. X'jiġifieri full meal? Aħna nagħmlu bil-ħobs u bil-kalċi. Kull rispett lejkom eżis kattolċi u ħbieb, sweet ħelwin tajjaj. Iżimgħuni sejwa. Tiġà bdejna l-ewwel problema. Knisja Kattolika tikom nofs ikla. Fejn hu l-kalċi? Tiġà bdejna bl-ewwel challenge. Jekk ħan nitkellmu fuq qarbin, tiġà rridu nkunu nafu li tkun hemm il-ħobs u l-kalċi, ħobs u l-imbit, il-ġisem u d-dem. Mela fil-Knisja Kattolika tiġà għandna l-ewwel problema, tiġà għadna ħanibdew, tiġà għandna problema. Kull jum joffru l-ġisem, imma d-dem qatt ma jiġi bħala tifkira. Issa, jekk tuħu għalik, aqliblu u tkompli xtara. Għax jekk ħadd għalik bdik, il-kbir għadu ġej. Amen? Halleluja. Imma jiena wkoll kont kattolku, tuħux għalik fuq di, u qatt ma ħnerġa' nkun. Amen? Imma rrid il-verità, akkosta kollox. Għaw xi ħadd irid il-verità akkosta kollox. Amen? Għad nitkellmu fuq affarijiet ċari. Mhux qed nitkellmu fuq affarijiet ambigwi, affarijiet ċarissimi. Amen? Mela l-ewwel Korintin kapitlu 4 dawn huma l-apostli qed jitkellmu u jagħtuna gwida kif għandna aħna fuq liema dottrina għandna nimxu. L-ewwel Korintin kapitlu 4 vers 7. Mela, vers 6. Dan kollu l-aħwa għettu għalija u għall-Apollo minħabba fikom biex minna intom titalmu xi ġifieri. Mhux iktar milli hemm miktub. Mhux iktar milli hemm miktub. Ġifieri aħna ma nippritkawx iktar minn dak li hemm miktub. Ħalli ħadd minnkom ma jintefaħ bwieħed kontra l-ieħor. Ġifieri jekk inti toqgħod tiftaħar għax jiena Roman Catholic, jiena Protestant, jiena Orthodox, jiena Evangelical, taf x'inti tagħmel? Qed tiftaħar b'affarijiet u bismijiet li huma totalment irrelevanti u quddiem Alla isarfu kollha zero. Kollha zero isarfu. Ara ma taħsbux eżis Kattolċi Rumani li ħadd xi points extra meta taslu quddiem Alla għax int Roman Catholic. Mela hawnhekk l-apostli jgħidlu aħna biex noqogħdu attenti biex ħadd ma jiftaħar fuq ħadd, ma nistgħux nippritkaw iktar minn dak li hemm miktub. U għalli xi qed jirreferi? Għall-Bibja, għall-Iskrittura. Amen? Halleluja. Morru Apokalissi kapitlu 22. Ħanipprova naġġel. Vers 18. Jien inwissil il-kull min jisma' l-kelmiet tal-profezija ta' dan il-ktieb. Issa, b'mod dirett titkellem għall-Apokalissi, però b'mod ukoll indirett u b'mod miftuħ qed jitkellem għall-Bibja kollha. Għax di mhux l-unika darba li l-Bibja tgħidlek biex inti ma tistax iżżid u tnaqqas mill-Bibja. Di mhux l-unika darba anke fil-ktieb tal-Proverbi jgħidha di, u għandna kif rajniha fl-ewwel Korintin kapitlu 4 vers 6. Amen? Jien inwissil il-kull min jisma' l-kelmiet tal-profezija ta' dan il-ktieb. Jekk xi ħadd iżid magħhom, Aziz ħabib Kattolku. Jekk ħadd kompli tisma' ħanġibek kontabli. Imma anke jekk ma tisma' xorta kontabli. Imma jekk tisma' tista' tagħmel xi ħaġa fuqha. Jekk xi ħadd iżid magħhom, Alla jixħed fuq l-kastigi msemmija f'dan il-ktieb. U jekk xi ħadd ineħħi xi kliem milli hawn fil-ktieb ta' din il-profezija, Alla jneħħilu s-sem li jmissu mis-siġra tal-ħajja u mill-belt il-qaddisa msemmija f'dan il-ktieb. Mela aħna ma nistgħu la nistgħu nżidu u laqqas nistgħu naqsu. Ħa nagħmel parantesi żgħira. Hawn xi Kattolċi jgħidu l-ewwel kien hemm il-Knisja mbagħad kien hemm il-Bibja. Sorry. Ħa ngħidilkom għaliex intom żbaljati u qed ixxandru gidba.
apparti li l-Kattoliċiżmu Ruman beda eżatt kulħadd jgħid Kattoliċiżmu Ruman. Qabel il-Kattoliċiżmu Ruman kien hemm il-Kattoliċiżmu. Qabel il-Kattoliċiżmu kien hemm il-Kristjaniżmu. Jiġifieri, għandek mhux għandkom dati eżatti, imma għandkom bejn 350 sena, dak li jgħidulu biss Kristjan pur. Jiġifieri kienu jimxu biss fuq it-Testament ġdid. Dak kien. Madwar 350 sena wara feċ Kostantinu. Hemm storja twila, interessanti, u minn hemm bdejna nisimgħu l-ewwel kelma Kattolku, il-kelma Catholic. Minn hemm bdejna nisimgħu il-kelma Catholic, għalkemm il-kelma fiha nifisha ma fiha ġejda barra minn għax kull ma tfisser universali. Sewwa, imma żidna xi ħaġa. Mhux xi ħaġa grassa kbira u serja imma żidnija. Għax issa minflok nistejħu Kristjani bħal Kristu, jew nixbħu Kristu, issa Catholic, universali. X'qawwa hemm f'dik il-kelma. Li jiena ngħid ta' Kristu fiha qawwa, imma ngħid jiena universali x'qawwa fiha. Some food for thought, for those who want to think. If you don't think, you sink. Mela, beda il-Kattoliċiżmu. Madwar 800 sena, qed intikom dati mhux eżatti, ma madwar, beda xizmi jgħidulu, schisms. Kien hemm 5 patriarki, darba kont qedtilkom fuqha, l-Eġittu, Ruma, Kostantinopli, Efesu u Ġerusalem kienu 5 patriarki isqifijiet. Wieħed minnhom infiret minn mal-oħrajn, waħed sar East Catholic u l-ieħor West. Il-West sar ir-Roman Catholic. L-ieħor jgħidulhom ukoll Catholics, kontu tafu jgħidulhom Catholics? Tafu l-Ortodossi jsejħu Catholics ukoll? Il-Coptics, taf li dak huma Catholics ukoll. L-Ethiopians, Ethiopian Church Catholics ukoll dawk. Però ma mhix Roman Catholics. Sa Pietru jgħid fl-ewwel Korintin kapitlu 3, daw l-ismijiet kollha aktar iġibu firda milli jġibu unità. Għax Pietru jgħidilhom Pawlu jgħidilhom, sorry. Bidhom mela s-ġisem Kristu maqsum. Daw l-affarijiet jikkontribwixxu iktar għal qsim milli għall-unità fi Kristu. Sewwa nifhem sa ċertu punt li min jieħu pjaċir jippreferi jidentifika ruħu ma' ċertu kamp, imma fl-aħħar mill-aħħar jiena u inti sejn biex nixbħu lil Kristu. B'kull rispett lejh, l-Papa, l-qaddisin ta' Ruma u laqqas il-qaddisin tal-Amerika, aħna rridu nixbħu lil Ġesu. Sewwa u jiena u inti qed nikbru skont l-ewwel tieni Korintin 3 vers 17-18 tgħidlek aħna qed niġu trasformati bl-Ispirtu Santu u qed insiru nixbħu iktar lil min? Il-Kristu mhux il-Papa Ġwanni Pawlu II. M'għandi xejn kontra tagħhom assolutament. Jalla għamlu xogħolhom tajjeb għax iktar ma tkun taf u tallem il-kontra iktar hemm kundanna serja fuq rasek u tista' titlef ruħek. Don't take this for granted. Iktar ma taf u tibda tallem il-kontra iktar għar. Tgħidli mal-aħjar ma naf xejn, tintilef żgur. Għalma jekk tkun taf, għandek l-għażla tinbidel. L-ewwel Korintin mela. L-ewwel Korintin kapitlu 4 morru. Vers 1. Id-nisa għandhom iħarsu lejko, bħala ministri ta' Kristu u amministraturi tal-misteri tal-Alla. Issa barra minn dan, l-amministraturi wieħed jistennihom li jkunu fidili. Aħna rridu nkunu fidili. Iżda ngħid għalija ftit li xejn importanti li nkun iġġudikat minnkom jew minn xi tribunal ta' Ruma. Anqas jien stess ma niġġudika lili nnifsi. X'jiġifieri ismawni, l-ebda tribunal. Jiġifieri jiena u inti f'obbligu li nkunu fidili fil-kelma tal-Alla. Ġwanni 8. Dat ngħidu b'imħabba. Min ma rridx jisma', tismax. Don't worry. Mhix ħanħu għalija għas xejn. Jekk xi ħadd irid joqgħod jattakka l-Kristjaneżmu, mhux ħanħu għalija għas xejn.
Jattakkaw il-River of Love, aħsebuha Kristjanizmu. Ġwanni 8. Però l-biċċa xogħol jiena nħobb ngħidlek. Għal min forsi iħossu xejn skomdu fuq dak li diġà qed ngħid, għafolja f'għadhom affarijiet żgħar. Tista' toffrili xi ħaġa aħjar. Għandek xi ħaġa aħjar x'toffrili. Issa hawnhekk ma rrid iweġġa' lil ħadd, imma ħanejt il-verità. Ħafna qassisin laqqas biss jemmnu lil Bibja hija l-kelma tal-Alla. Dik hija l-verità assoluta li ntqajt magħha jiena kemm il-darba. Laqqas biss jemmnu lil Bibja hija l-kelma tal-Alla. Aħseb wara kemm ħajamixxuk fuqha. L-uffiċċju assis ma jeżistix fit-Testament il-ġdid. Allura ma nafx li ma sejħa semgħu biex imorru dik il-ministeru. Għax is-sejħiet fil-Bibja huma ċari. Apostlu, profeta, evangelist, raj u għallim. U fil-Knisja diakni u xjuħ u ministeri tal-għajnuniet. Mem lebda wieħed minnhom uffiċċju assis jew ta' saċerdot. Issa aħna saċerdot u sa ngħidilkom saċerdozju u dak imbagħad nagħmlu studju fuq jekk naslu għalih għallu. Jiġifieri ħanejjek b'imħabba. Iċċallenġjani bil-imħabba u bil-verità jekk tiċċallenġjani. Ejdi li ma' skrittura fej rajt fil-Bibja li Ġesu sejjaħ il xi ħadd ikun assis. Laqqas nofs waħda ma ssib. That's troublesome għax għandek knisja denominazzjoni sħiħa bbażata fuq xiex. Kapix aħwa? I know, għanejlek li ku kontina kattol kullum, konti mamma bħazat diġat nitrijat. Nista nifhem. Pero ħuda isa bħala grazzja tal-Alla lik li qed tasallek il-verità biex inti tista' tkun taf il-verità u jekk tħobb il-verità taħilse. Jekk ma tħobbx il-verità m'intix denju għall-verità. Il-verità biss mhux għal kulħadd. Il-verità hija biss għal min jobgħod il-gidel. Ġwanni 8, vers 32. Is-sek taraw xi ta' programmi fuq televizjoni, ħallihom jgħidu li jridu. Għandhom dritt. Min iħobb il-verità jaf fejn jsiba. Vers 31. Ġesu qal lil-Lut li jemmnu fih. Hawn xi ħadd jemmen fih illum? Prożet. Dak kollha lejtu dejkom u dak kollha taraw wara dan l-iskrin. Jekk iżommu fil-kelma tiegħi, tkunu tassew dix-xibli tiegħi. Tkunu tassew dix-xibli tiegħi jekk intom iżommu l-kelma tiegħi. Mela d-disċipli tiegħu ta' Ġesu vera suppost iktar żgur għandhom jinstabu f'River of Love. Issa jiena mhux qed ngħidlek biss imma żgur hawnhekk. U tarfu l-verità u l-verità li taraf teħilsek. L-ewwel Timotju 4. Dan huwa għadu l-introduzzjoni. L-ewwel Timotju 4. Vers 1. L-Ispirtu jgħida ċar. Ġifieri l-Ispirtu Santu jgħida ċar. Li fl-aħħar ta' żminijiet li bla dubju ma nafx kemm hawn min jiddubita li aħna qegħdin fl-aħħar ta' żminijiet. Xi wħud jitbedu mill-fidi u jagħtu widen għal spirti qarrieqa u għal talim tax-xagħten. Jisfaw imqarqa minn nies giddieba li għandhom il-marka tal-ħażen fuq il-kuxjenza tagħhom bħal dawk li jikkundannaw iż-żwieġ u jekk toħodha f'kuntest pastorali diżgur tal-Knisja ta' Ruma Kattolika. Ma jridux li jittikel li kelli Alla ħalqu għal tul ta' żmien di wkoll għamlu għassa ma tantx m'għadix moħda għax il-bniedem jitbiddel imma Alla ma jitbiddilx. Sewwa ikel li jittikel u ma jridux li jittikel ikel li Alla ħalqu biex jittieħed bratt il-ħaj dik il-kelma jew karisteo. Efkaristo dik hija l-kelma f'karistija. Minn dawk li ħadnu l-fidi u li waslu għat-talim sħiħ tal-verità.
Għax ħanidu għakivin ħankunu sinċira. Il-Kattoliċizmu hemm ċertu verità fija. Hemm verità fija. Għalhekk jiena nemmen li hemm kattolċi l-ġenna, imma insiba diffiċli li nsib xi kattolku li vera wettaq il-pjan Alla f'ħajtu. Għax il-verità sħiħa ma sabiex. Però jista' jkun ukoll għax ma fittexix. Imma s-salvazzjoni tinsab iċ-ċavetta b'Ġesu biss. As simple as that. Jekk bniedem protestant, ortodoss, kattolku, bla denominazzjoni, jew denominazzjoni ta' bla denominazzjoni. Sewa, jekk għandhom il-Ġesu vera u għandhom salvati. Mbagħad jeħtieġ, per eżempju Kolossin kapitlu 1 marru hemmhekk, l-Ispirtu Santu qed imexxini dal-Iskritturi bħalissa ġalqas kienu preparati dan huwa il-preparazzjoni tal-introduzzjoni. Kolossin kapitlu 1 taraw xi jgħid Pawlu. Vers 29. Vers 28. Aħna nħabbru lil bnedmin kollha u nwissu u nagħlmu lil kulħadd bil-erf kollu biex inwasslu lil kull bniedem isimgħuha għal perfezzjoni, ġifieri għal maturità fi Kristu. Dak huwa x-xogħol ta' raj ġenwin. Mhux perfett Kristu. Ġenwin. Għalhekk jien nitħabat, jiena, Pastor Gordon John Manxe, nitħabat u jajruni u jinsulentawni, ma jimportax, naħfillek u mbirkek u tiqafx. Għax kollu il-mulej iktar ma tinsultawni iktar nitbirek. Għalhekk jien nitħabat u nissilet bis-saħħa tiegħu, li tinsab taħdem fija bil-qawwa kollha tiegħu. Mela x'nagħmel x'inhu xogħli? Apparti li nwaslek għand Ġesu, li nejnek timmatura biex issib il-qoffol il-maturità fi Kristu. Amen? Halleluja. Issa, bħalma għedna ftit ilu ħanerġa' ngħidha. Il-kelma kattolku ma teżisti imkien fil-Bibja. Atti 11 vers 26, l-ewwel darba li daw kollha li jimxu wara Kristu jissejħu Kristjani. Atti 26 vers 28, Pawlu qal lill-sultan għallu nixtieq li kieku inti sir bħali, mhux daw l-ktajjen imma li sir bħali Kristjan. Sewwa. U fl-ewwel Pietru kapitlu 4 minn vers 6-18 tgħidlek jekk inti tbagħti għal dan l-isem. Jekk inti tiġi persekwetat għal dan l-isem x'isemu? Isem ta' Kristjan. Isem beżgħet. Inti tilbirek, Alla jbirkek, jekk inti tiġi persekwetat għax int Kristjan. Mela tistħix tgħid li Kristjan. Issa ngħidu wkoll. Tal-Jehovah's Witnesses ukoll xi kultant jgħidu ma tal-Kristjan, li huma ta' Kristjan, li huma Kristjani. Il-Mormons jgħidu li huma Kristjani u anke ħafna Kattoliċi li jgħidu huma Kristjani. Però ngħidulkom ħafna. Il-Mormons għandhom the Book of Joseph Smith. Ktib ieħor, blu, apparti li l-Bibja bidlu wkoll. Mela mhux vera Kristjani, għax ma jimxux fuq il-Bibja, jimxu fuq il-ktib ta' Moroni, il-ktib ta' Mormon. Il-Jehovah's Witnesses, mhux veru Kristjani, apparti li jġħdu d-divinità ta' Ġesu Kristu u Trinità, apparti li wkoll il-Bibja gidbuha, ma jemnux li Ġesu huwa Alla u divin. U ma jimxux vera fuq il-Bibja, ma jimxu fuq il-Watchtower. U l-Knisja Kattolika fuq li ma timxi? Timxi fuq il-tradizzjonijiet tal-Knisja, mhux fuq il-Bibja. Jekk intom tinnotaw moħħkom hawn, it's going to shock some of you. The Christian cults in the world all follow something else apart from the Bible. And the Roman Catholic is the biggest one. And we thought they were Christians. Kristjani jgħidu għal Jehovah's Witnesses u God bless you, mandi xej kontra tagħkom id-dottrina tagħkom diżastru. Sewa. Għal Mormons, mandi xej kontra tagħkom id-dottrina tagħkom diżastru mit-taxxjati. U mbagħad ngħidu għal Knisja Kattolika u d-dottrina tagħhom 3/4 minn jekk mhux nofsa ħajdu nofsa ħalli ma nsaġġerawix. Hija bbażata fuq tradizzjonijiet ta' Ruma u mhux Bibja. Mela tinnota every Christian cult always have extra books they follow, not the teachings of Christ. Now they're no longer apostolic, they are now in apostasy.
Mhux vera apostoliċi. Apostoliċi number 1 tkun mibgħut minn Alla. Number 2 tkollok dilka apostolika mhux biss libsa. U number 3 trid tallem it-talim tal-apostli mhux tikkontradixxi ruxma ta' mit-talim tal-apostli. Għalhekk apostoliku. River of Love hija knisja apostolika f'Malta. Eżis kattolċi, minn qalbi ngħidilkom, inħobkom, ta' m'għandi xejn assolutament bħala magħkom, ġifieri xejn żgħir. Anzi, tinsi xina kont bħalkom. Għaliex m'għadniex? Għax għaraft il-verità. U ddeċidejt li l-lejaltà tiegħi mhix la lej sistema. La lej denominazzjoni u laqqas lej persuna. Fejn jidħol Ġesu? Laqqas lej Marti? L-Aziza li tajta ħajti? Ġifieri għandi lejaltà lej Marti l-iktar waħda fid-dinja bħala persuna. Imma fejn Marti tisbalja mhux ħanippreferi l-Marti fuq Kristu ta'. U għaw xi rġiel mid-dar jagħmlu hekk. Jobdu l-mara u mbagħad jobdu l-Kristu. U bil-kontra, u nisa jobdu jagħmlu hekk. Ġifieri inħobb il-Marti bħal Sattarana, il-Mulej Birke, u nirringrazzja Alla għal Marti għax-xogħol kbir li tagħmel u l-paċenzja li tuħu u għandha ħafna xogħol tagħmel. Number 1 bija biss tiġa full-time job. Sewa, imma fejn tidħol dottrina, Marti ma tidħolx. Inħobba bħala Marti u l-lealtà lejha bħala Marti assoluta. Ma fejn jidħol Kristu mhux ħanitara ħanimxi ma' Marti u naqleba lil Ġesu. Ma nagħmilx ta'. Żgur li le qatt. Il-pastor tiegħi fejn ġejt ordnatu mibgħut inħobbu nirringrazzja Alla lih, però m'iniex ħanaqleba lil Kristu biex inkun lejali għall-pastor tiegħi. Lejali għall-pastor tiegħi u trid tkun lejali għall-pastor tiegħek. Number 1 irid jafdak. U jekk m'intix lejali mhux ħajafdak, kużaw jagħmellek. Sewwa? Amen. Imma irid jafdak bil-ministeru, irid jafdak b'affarijiet li inti ħadu ħsieb. Imma jekk il-pastor tiegħi fid-dottrina tinsiex il-pastor għadu qed jikber pjali. Sewwa jekk jagħmel żball jirranġah bħalma tirranġaħ tiegħek int ukoll. Imma fid-dottrina jrid ikun intatt. U speċjalment fuq affarijiet fundamentali, pedamentali, dawk irid ikun intatt. Amen? Dak żgur. Hemmhekk imbagħad inkun lejali assolut. Amen? Qed tifhmu differenza aħwan. Ġifieri jekk inti kattolku, jekk inti ħansaqsik mistoqsija int minn illum il-ġurnata. Int lejali lejn Ġesu vera? Kapaċi tgħid mulej, mhux li ritin. U laqqas li dak, jew dik, jew dak. Xi trid int mulej. U tibda tara l-Bibja ċara u tgħid mamma mija, dik kontra x'għallimt jiena xi talmuni, ma kiex ħa nagħmel. Faċli. Aqta. Bye bye. I love you, but I don't belong to you. Inħobbok imma jien mixtieqek. U int la krejajtni u laqqas fdejtni. That's right. We had this, sawa. We had this. Għaw xaħta tħoss xi tip ta' mibeda minni? Number 1, ftakar li jiena ma nistax nobgħod, il-Bibja tgħidlek inti ma tistax tobgħod, qed ngħidulkom bl-aktar bis-serjetà. Inti ma tistax tgħid jiena nobgħod il xi ħadd u inti salva, ma tistax, Għas il-ledewa tiegħek ma tista' tobgħod taħseb wara l-ħuk. Ukoll il-Bibja tgħid Ġesu jgħidlek ħobb il-ledewa tiegħek, ma jfissirx għax tħobb il-ledewa tiegħek tħobb li għamel, jew tħobb xi jgħallem, meta taf li qed jgħallem il-ħmerijiet u l-ereżijiet. U dan huwa fatt ta' stat li ħafna kattolċi il-Bibja number 1 qatt ma jqrawha. Number 2, il-qassisin ħafna minnhom laqas jaqrawha u laqqas jinkoraġġu l-poplu tagħhom jaqrawha. U jekk issib xi ħadd jaqraħħa, xorta jikkontradixxiha għax kieku vera temminha. Laqas tibqa' kattolku. Għada fil-għodu fuq il-headlines. Pastor Gordon jattakka l-Knisja Kattolika.
giddieba minn l-infern. Il-sin illi fat. M'għandi l-ebda dritt nikkundanna u niġġudika l-ebda bniedem. M'għandi dritt Alla li narbel il-frott u narbel dottrini folots u jekk huma folots ngħidilhom folots. Bħal m'hemm dottrini folots fl-ortodossismu. Bħal m'hemm dottrini folots fl-anglikalizmu. Bħal m'hemm xi dottrini folots fl-evangelikalizmu. Mela. Mela. Jiena mhux qed naqbas għal xi kamp iktar mill-ieħor qed tindunaw. Jien qed nikkompara xejn Ġesu, il-kelma tiegħu, mal-kamp ta' Ruma. Mhux qed ngħidilkom ara l-evangelikalizmu u l-kattoliċiżmu u l-ortodossismu. Le. Arbel il-kulħadd u arbel kollox. U fej dak li ma jaqbilx ma' Ġesu, arbih, għaġtu. Amen, fil-ġenna kollha ta' Kristu ħankunu. L-ebda wieħed minnhom ta' Santa Marija, ta' Santa Teresa, dedikajt ħajti lil Pietru, dedikajt għal. Hemm ordni partikolari batul il-messaġġ wieħed minnkom insejt minn kien. Għalli jien għamil żmien mal-frajers, mal-patrijiet. Għalunna li rridu nitolbu biss bil-fors biss lill-Madonna. Għalli meta jiena kont f'dan l-ordni, għalli kienu għalunna li rridu nikkonsagraw qalbna lej il-Madonna u rridu nitolbu biss li għal-qas nitolbu l-ħatiħor. Lila bih. Dak kristjaneżmu. Dak talim ta' xjaten. Daw jeżistu vera daw l-affarijiet. U x-xitan bħalissa tex kemm qed jaqbes u joqmos. Ma fisem Ġesu Kristu niddikjara Ġesu Kristu warre. Ġesu Kristu jsaltan fuq kulħadd u fuq kollox. Fissem Ġesu ta' Nazaret. Halleluja! Għal darb'oħra il-verità mhix għal kulħadd, il-verità biss għal min jobod il-gideb. U jekk inti tħoss jodju lejja, int min int. Qod attent ngħidlek, qod attent ngħidlek, biss qed ngħidlek għax ħadd intilef. Għax inti l-Bibja tgħidlek jekk inti tobgħod il-ħuk f'qalbek, inti f'qalbek tiltu Jien ma nabodx il-Papa jew l-Isqof jew xi pasa ma nabodux. Għandi dubju kemm ħafna minnhom vera jħobbuni, ma jagħmlu huma. Dak huma jagħmlu huma affarijiet tagħhom. Għaw xi li jiġu River of Love għandi dubju kemm jħobbuni, ma it's okay. Dak bejnek mhux inti tpoġġi lek li nifsi fil-borg. Anzi qed inwissik għax inħobbok ma nixekx intilef, dak friend tiegħek. Sewwa, imma bla ġir tiegħek inkun naf kemm tħobbni. Għamel int. Jiena rridnu uħsib ruħi u xi darba ħanidher qudiem dak ir-re tar-rejiet li d-demoni jitredu quddiem u jwers quddiemu u jrid tidher qudiemu b'qalbi safja. U dak mhux Gordon John Manxa biss kull wieħed minnkom. Jiġifieri l-paroli fil-vojt li xi darba qedtu li xi ħadd u qedtu li tgħidlux il-pastor jew minn għalik il-pastor ma sarx jaf u sar jaf. You better correct it quickly before you go to the next life. Hallelujah! Kemm aħna kwiet il-lejla. Amen. Mela morru fi ktib ta' Mattew kapitlu 26. Qed nitkellmu fuq l-Ewkaristija. Kemm għandkom ħin il-lejla? Amen. Mattew 23, u le? Forse ndewunkom ħarri roħa ftit iktar ma mhux ħafna. Sada nkunu l-istess żgur. Mattew 26. Mela, it-qarbin dak li l-eżis ħbieb prezzjużi kattolċi sejħula l-Ewkaristija. M'għandix problema li sejħilha Ewkaristija. Jekk tgħidilha fil-Bibja tissejjaħ il-mejda tal-mulej. Pawlu hekk isejħilha. F'passaġġi oħra jgħidula il-mejda tal-għajt. Bl-Ingliż nippreferja the Passover table. Bl-Ingliż tikfisser the Passover table. Infatti f'daw il-passaġġi li ħanaqraw, il-mejda tal-għajt dejjem kienet issir mill-Lut fl-ewwel xahar tas-sena
fi żmien tal-Passover u meta naraw il-mejda tal-mulej tissemma fil-Vangeli kien dejjem f'kull kuntest li f'wieħed. Xi darba mbagħad nitkellmu fuq ukoll. Ġwanni 6. Qed titkellem dejjem fil-kuntest ta' Passover tal-Għid. Il-Viri Ġesu bħala ludi kien ludi fidil jimxi mal-liġi u qatt ma kiser waħda minnhom u darba fis-sena fl-ewwel xahar tas-sena tal-kalendarju ludi kien bħala kull ludi ieħor jiċċelebra il-Passover. Amen. Il-mejda tal-Passover. Il-mejda tal-Għid. Amen. U l-mejda tal-Għid lew dak li jgħidulu l-Awkaristija mill-Kattolċi u anka Kristjani jgħidu l-Awkaristija. Sewa il-mejda mhux biss l-ostja, mhux dik il-ħobż biss, il-mejda kollha hija l-Awkaristija, il-mejda kollha hija l-mejda tal-mulej, mhux il-ħobż biss, inkus il-kalċi. Il-mejda kollha hija il-Passover table, mhux just il-ħobż. Amen. Alleluja. Mela, Mattew 26. Vers 26. 26. Mela, huma u jieklu ġesu ħal-ħobs fideħ għal il-barka, kull ħad jgħid għal il-barka. Dik il-kalma barka hija l-kalma bil-Grik, hija eulegio, jew eulegeo. Li ġem il-kalma wkoll eukaristeo, jew evkaristo bil-Grik propja. Li tfisser ringrazzjament, li tfisser to invoke a benediction, li tfisser barka, li tfisser tkun grat, li tfisser li tgħid il-grazzja, li tagħti ringrazzjament. Tfisser l-Ewkaristija, tfisser l-Ewkaristija, ringrazzjament. Qal il-barka qasmhom newlu lid-disċiplu qal, ħudu kullu danu ġismi. Imbagħad ħal-kalċi fidejh rat il-ħaj newwilulhom il-kalċi u qal xorbu kollu il-koll minnu għax dan huwa demmi, id-dem tal-patli, x-xeri tal-kontra tal-maħfra tad-nubiet, somma. Mela, dak biex ngħidilkom fejn tinsab il-kelma Ewkaristija, Efkaristo. Ok, li tfisser ringrazzjament. Hawnhekk f'Mattew jgħidlek qal il-barka, jekk tindonaw ma qalx ta' ringrazzjament. Xi ħaġa interessanti, meta jiena u inti nitolbu fuq il-kel, kemm minnkom meta titolbu fuq il-kel tagħkom. Ma m'hemm bżonn issa billi tgħidu hekk ma fiha xejn, intom x'qed tagħmlu l-beda żball, m'hemm bżonn tgħidu Lord bless this food. You don't actually have to say that. When you give thanks to God for the food, you're blessing it. Meta inti tagħti ringrazzjament tal-ikel, grazzi mulej ta' dan l-ikel. Il-moment li tgħidak, inti qed tagħmel l-Ewkaristija dak li. Efkaristo. Edbirek bir-ringrazzjament, għandna kif għamilt messaġġ sħiħ li aħna ngħixu suppost ħajja ta' ringrazzjament. Muri semgħu tal-aħħar tas-sena. Mela din hija l-mejda tar-ringrazzjament. Meta tersaq lejt qarbin, tersaq qalb ta' ringrazzjament. Meta inti tersaq qalb ta' ringrazzjament qed tiċċelebra l-Ewkaristija. Qed tiċċelebra letteralment fil-veru sens tal-kelma l-Ewkaristija. Għax hekk tfisser? Ewkaristija, ringrazzjament. Il-barka, ringrazzjament. Il-barka, Efkaristo. Amen. Mela hawnhekk jgħidlek ewleġio, hawnhekk qasjejt ringrazzjament jgħid għal il-barka. Mark 14. Alleluja. Qed tieħdu bjaġi? Grazzi Ġesu. Jekk hawn xi ħadd xi qed isegwi number 1, jekk intom tiktbu paroli li mhux xieraq ħan id-delitjak u nibblokjak. No problem at all. Imma, jekk kien ġenwin u qed tfittex u x'issir ta' fil-verità, apparti li ngħidlek aqra l-Bibja kula, tista' saqsi mistoqsijiet ġenwini u jekk narak li inti ġenwin, nirrispondik mod ġenwin. Jekk inti ħad tipprova taħli il-ħin, m'għandekx ċans mal-ewwel naqtak il-orra. M'għandix ħin għal paroli żejjed. Halleluja. Mark 14. Vers 12, mor wara. Vers 12. Fl-ewwel jum tal-azmi
Smajta? Meta kienu jissagrifaw il-ħaruf tal-għajt, id-dġbili għalulu, insomma, u marru jippreparaw il-mejda tal-Passover. Mela l-kuntest huwa dejjem il-Passover, il-jum tal-azmi. Amen, il-jum t-żmien tal-għajt. Vers 6, Mark, vers 22. 14, vers 22. U ma u jieklu, ħal-ħobs fideħ, għal il-barka, l-istess mod, ew leġiju. Asmu newilu l-om u għalu, ħudu dan u ġismi, imbaħt ħal-kalċi fideħ, rattil-ħajr, għawnek għet jgħid, rattil-ħajr, Eukaristeo, Efkaristodik. Rattil-ħajr u newilu l-om u l-koll xorbu minnu. Amen? U għalhom, dan huwa demmi. Id-dem tal-patt li jixxerret għal ħafna. Ħantikom mistoqsija sempliċi. Fuq is-salib. Xerret Ġesu. Demmu. Għaliex Ġesu uża dal-kliem fil-kuntest tal-Passover table? Għaliex ma nafx kemm il-100 sena għandi kun 400 sena nsejt. Min Mose, xi 400 sena. 400 sena, 430 sena. Ma xaġek. Min mindu bdew l-10 kmandamentu u liġi, u ftit qabel beda Esodu minn Esodu kapitlu 12, minn hemm bdiet il-Passover table, minn hemm beda għallhom kull darba fis-sena fl-ewwel xahar tas-sena għamlu din il-mejda bħala tifkira, anke fit-Testament qadim jgħidhom tifkira. Sewwa, kull darba kienu qed jissimbolizzaw li ħaruf tal-jum il-ħobs, għaliex kienu jiklu l-ħobs, il-blazmi tal-azmi, il-ħobs azmu ġviri, il-ħobs mingħajr ħmira. Għax il-ħmira l-Bibja tgħidlek tirrepreżenta id-dnub. Mela meta tiklu l-ħobs, qed tiklu il-ħobs mingħajr dnub. Issa isimgħuha, il-ħobs jippreżenta il-ġisem ta' Kristu. Xi ħaġa interessanti, Ġesu li llum huwa l-ħobs għall-ħajja, huwa Ġesu huwa il-ħobs mingħajr ħmira. Għalhekk Ġesu kull meta tagħmlu din il-mejda ftakru fija. Ftakru fija. Ma qallhomx kull meta tiklu din il-mejda u xorbu din il-mejda qed tiklu lili. Issa tgħidli ma mhux il-ġisem 100%. Aħna moħħkom għax ġeha frażi daqsxejn fiha stomot. Meta aħna nagħmlu tqarbin bħala Kristjani apostoliċi bibliċi, nemnu li fil-veru sens tal-kelma spiritualment. Kulħadd jerġa' fil-veru sens tal-kelma spiritualment. Qed nieħdu żemm fil-ġisem quddiem ta' Kristu. Mhux fil-veru sens tal-kelma materjalment. Il-materjal jibqa' ħobs u jibqa' frott ta' dilja. Ma once li hemm il-barka l-Efkaristo, il-konsagrazzjoni, l-anointing, issa dak sar ħobs ikkonsagrat. Kalċi ikkonsagrat. U spiritualment aħna qed nieħdu sem, l-ewwel Korintin kapitlu 11, fil-ġisem quddiem ta' Kristu spiritualment. Imma l-ħobs materjalment jgħaddi mill-istonku u jerġa' joħroġ. Qed tifhmuha? Hemm barka kbira magħha din il-mejda. Anka hemm fejqan din il-mejda fl-ewwel Korintin kapitlu 13, kapitlu 11, sorry. Hemm fejqan, ġieli għedtilkom għedkom aħna ġieli rivrovla aħna ġirajna nies ifiqu, niftakar kien hemm mara xi kemm 8 snin ilu brother. Kenna waħda kienet ġiet il-fellowship is-sibt għamilna tqarbina s-sibt kien nhar it-tnejn kienet tagħmel operazzjoni kellha kankru f'sidira. F'sidira. Itqarbnet is-sibt u l-kankru sparix sa sala tnejn ta' jumej wara. Kenna tnejn minn nies jekk mhux tlieta jitqarbnu u ftit wara jew taħt ħdejn il-mejda tal-mulej jibdew jimmanifestaw, jinħallsu mid-demonju. Mela ħalli nissa ħanejt il-xi ħaġa lill-Protestanti u l-eżis Kattoliċi, l-eżis
evangeliċi li jgħidu dan biss simbolu. Dan mhuwiex biss simbolu. Imma laqqas jiena letteralment qed nikol il-Ġesu fil-materjal. Qed tifhmu d-differenza? Qed tifhmu? Imma tgħid li m'hemmx issa l-preżenza ta' Kristu fija pastor. Moħħkom hawn. Il-preżenza ta' Kristu anke qiegħda fija. U anke qiegħda fik. Anke qiegħda f'dan il-post. Il-preżenza ta' Kristu qiegħda f'kull minnu ġenwinament ta' Kristu. M'hemm bżonn tistenna titqarben biex tirċievi l-Kristu fik. Imma xorta hija ikla qaddisa. U Pawlu jwissi li min jitqarben għandu jitqarben sew. Qarbnu, intom qed tmorru kontra x'qal Ġesu. Anzi qed tagħmlu propju bħal l-appost li meta ħatafu waħd ta' Ġesu. Għalhom ħallu l-tfal jiġu għandi, twarbu lil ħadd minni. U meta Ġesu għalhom intom tafu x'ispirtu intom? Mela jekk hawn xi qasis qed jisma' dal-messaġġ, niċċallenġjak wiċċ in wiċċ tista' tagħmilha pubblika jekk trid. Sewa b'imħabba ma mhux lilek bħala persuna, bħala dottrina. Il-kattoliċi li jwarbu n-nies milli jitqarblu m'hemm l-ebda dritt xi darba sinjal jew simbolu jew xi inklinazzjoni fejn il-Bibja qal waqfu n-nies milli jitqarblu. M'għandek l-ebda suddutu m'għandek l-ebda awtorità. Number one, kull wieħed minnkom intom sal-pastor, laqqas tal-apostolu, laqqas tal-pastor, laqqas tal-papa. Kull wieħed minnkom intom talla mixtrin bid-dem ta' Kristu. Ara x'arroganza meta xi ħadd bħali bniedem fil-ġisem jipprova jwaqqaf lilek milli tersaq lejn Kristu. Iktar u iktar jekk jiena ngħid li dan huwa Ġesu. Inti qed tkun kontra Ġesu qed twaqqaf in-nies milli jiġu għand Ġesu. Ara x'kontradizzjonijiet bażwir. Da taf xi ġimbat quddiem Alla da. Mela jew Ġesu u Ġesu jaċċetta lil kulħadd. Jew mhux Ġesu għax qed bedhom int waqqafhom int. Mela Alla tak xi awtorità twaqqaf il-ġaħat. Ħana jekk xta' awtorità Ġesu lil pastors lil dawk kollha rajja ministri vera tal-Vanġelu. Li tani l-awtorità u responsabilità kbira. Li jiena ngħidlek inti prepara ruħek. Ipprepara qalbek. Jekk taf li hemm xi ħaġa li mhux qiegħda sew indem. Jiena wissi xogħli biss, mhux iwaqqaf in-nies milli jiġu għand Ġesu, għax jiena qalbek ma nafix. Amen. Nope. Ħanejdlek jekk pereżempju jiena nara xi ħadd, pereżempju naf xi ħadd li qed jgħix adulteru u ġed qarbin, mhix ħawaqfek jien. Imma ħanejdlek twissija, ngħidlek isma' bro, jew sis. Qgħod attent. Għax min jersaq lejn il-meda tal-mulej b'mod indenju, inti tġib kundanna fuq rasek, jiena mhux ħawaqfek imma tintik twissija. Mhux ħawaqfek. Mela indem. Issa ma tix indem affarijiet tiegħek, jiena qudiem Alla clear, wissejtek. Full stop għamel int. Qed tifhem? Le, River of Love ma waqfu lil ħadd min jitqarben. Għax manna lil-ħadd m'hemm skrittura waħda x'imkien fil-Bibja fejn Ġesu ta' xi awtorità lil qassis, saċerdotis u papa li qalhom waqfu n-nies biex jiġu għandi. Jara ma jfeddilek x'tagħmel hekk għax id-dem dak il-persuna inti tħallas għalih fuq rasek. Qed tifhmuni eżiż aħwa. How is seeking? Ngħidlek oh bro, qgħod attent, qed tisma' qed palla fil-vojt dak il-klim tindem minnu ta'. Oh, brother, sister, inti taf li qed tagħmel ħażin u qed toqgħod tiġri mal-nisa jew tiġri mal-irġiel. Taf li dik hija ħajja tikkundanna lil ħajtek, issa jekk titqarben għamel int. Imma ngħidlek biex Alla jgħidlek li l-ewwel ma tiġi number one Alla jridek titqarben. Imma jridek titqarben b'mod denju, b'mod li inti tonorah u b'mod li inti ma tmux tieħu sehem fil-kundanna. Għalhekk Ġesu jgħid, għalhekk Pawlu jgħid kliem Kristu fl-ewwel Korinti kapitlu 11, jgħidulhom eżiż aħwa. Ejdulhom, qarblu intkom lilkom infuskom. Sewa aħjar tiġġudikaw intkom lilkom infuskom milli jġudikawkom Alla. Amen. Issa jiena wissejtek. Issa hija innaf iġġib xi disgrazzja fuqek dak affarijiet tiegħek. Imma jien wissejtek. Mhux qed nixtieqlek l-ebda disgrazzja, anzi qed inwissik biex inti jkollok il-grazzja. Sewwa? Il-bniedem Alla ma jwaqqaf il-ħadd. Aħna smajta xejt l-ewwel Korinti kapitlu 4. Aħna mwissu u aħna nagħmlu dak xogħli
U jekk jiena nagħlmek u wissik u inti tibqa' jiena quddiem Alla klirjat. Issa xogħolok, issa f'idejk. Amen? Halleluja. Praise God. Gloria lil Mulek Qaddis. Għatu ċabxiba l-kbira lil Ġesu. Morru fi ktib tal-Atti kapitlu Atti 2. Issa, pastor ma daw biss l-apostli kienu jagħmluha jew l-qassisin tiġettilkom bimħabba ħanejda, m'hemmx uffiċċju wieħed ta' qassis kattoliku joqqas Protestant u laqqas Ortodoss fil-Bibja, m'hemmx wieħed. All right? Uffiċċji ministerjali hemm 5. Jekk trid issa tagħmelhom 7-8 jekk trid. Għaliex? Għax apparti għandek l-apostlu, għandek il-profeta, għandek l-evangelist u għandek il-pastor raj u l-allim, mbagħad għandek dak li jgħidulhom elders, xogħolhom pastorali ma fik dan il-knisja, mbagħad għandek dawk li jgħidulhom id-djakni. Sewwa, u mbagħad għandek il-Ministeru tal-Għajnuniet tal jisom 8 bħala ministeri. Imma ħadd minnhom ma jsejjaħ b'kull rispett bimħabba. Ħadd minnhom ma jsejjaħ qassis jew saċerdot kattoliku. U laqqas saċerdot protestant. Infatti jiena tqajt ma' xi saċerdoti protestanti. U għed minnom għalli I know, għalli when they ordained me, għalli meta ordnawni, tulhom intom ħad ordnawni qassis, meta l-Bibja tgħidlek li aħna ħanna diġà qassisin fi Kristu. Iġifieri jafa l-verità. Issa jiena nemmen tal-li hemm kattolċi u anke qassisin fil-Knisja Kattolika li l-verità jafuha. Imma jibżaw u ħalqhom magħluq u marbuta billi jgħidhom il-verità. Imma issa tittarbel inti minn fejn hija l-lejaltà tiegħek. ħafna kattolċi ma joħorġux avolja joħorġu bl-eluf, bl-eluf qed joħorġu bis-setenilkom. U ma tiċċessax. Imma ħafna minnhom ma joħorġux għax jaħsbu li jekk kun parti mill-Knisja s-salva, jekk temmen hekk qed temmen ereżija ta'. Il-Knisja mhux il-binja jew Ruma, il-Knisja hija l-poplu tal-Alla. U għandek tkun ġo binja, għandek bżonn tkun ġo xirka u dak Kristu jrida. Għax hawn Kristjani li ħasbux issa sabbu l-Ġesu imorru għal rashom. Le dawk din f'rebellioni mod ieħor. Le Alla għandu saltna. Alla għandu ordni. U jgħidula ordni sagri. Ordni, mhux diżordni sagri. Ordni sagri. Ordni sagra, ordni imbirka talla fejn il-glorja talla timmanifesta. Għalhekk il-mulej jgħidlek jekk inti ġġib l-ordni fid-dar tiegħi, jiena nwaqqa l-glorja tiegħi fid-dar tiegħi u aħna x'nesperjenzaw hawnhekk minn ġimgħa l-ġimgħa nies ifiqu, nies jinħelsu, nies isalvaw. Ejdli kif tara di b'kull rispett mhux b'kompetizzjoni. Jalla Knisja Kattolika Alla jinvadija bil-glorja tiegħu. Għandu dritt u mhux ħawaqfu jien. Jalla jinvadija hekk. Kampijiet kattolċi xaw, turru. Tara nis jisalvaw le, tara nis jifu le, tara nis jħalsu le. Ġesu jmur għalli sagum. Come on, aħwa. Come on, aħwa. Come on, aħwa. Jalla, ikolkom id-doppju tal-glorja l-esperienza waħna. Alla m'għandux budget ta'. Alla mhux hekk ħajtfa' glorja fuqkom ħajnaqqasha minn tagħna. Ġifieri Alla praise God, jien hekk nixtieq nara. Malta mazza fil-glorja ta' Kristu Ġesu. Halleluja! Amen. Amen. Ikun nifaħħar ismek Mulek Qaddis. Mamma mia, dak għadu l-introduction to. Jej, halleluja. Mela, fejn għattilkom biex fejn tmorru? Atti kapitlu 2, vers 44. Jekk hawn xi kattolku qed tara, sebat il-mistoqsija tiegħek u nirrisponduk bil-mħabba u nwedek mill-Bibja. Vers 44. Issa ħafna minnkom li intenta tisimgħu ħadd iġu f'konflitt illejla u qabel ħafna minnkom ma sa tistgħu tordu sal-lejla. Praise God! Morru qarblu! Tibqax bħal mazzun tibla kull ma jballawlek. Ftakar inti tgħid għax inkattolku. Li kieku qiegħed f'kuntest Ortodoss l-istess, kieku qiegħed f'kuntest Protestant l-istess, jiġifieri. Meta jiena kont nippritka l-Amerika l-maġġoranza ma kienux kuntest Kattolku, ħafna minnhom Protestanti, Luterani, Metodisti, ħafna minnhom. Allura kont nipprika daqsxejn biex nindirizza dak il-tip ta' poplu.
Tifhmuni għama? Issa f'Malta, il-maġġoranza ma minn background kattoliku. Amen. Aħna rridu nkunu ministri fidili tal-kelma. Amen. Mela, vers 44, daw kollha li kienu jemnu kienu ħaġa waħda u kienu jaqsmu kollox bejnietom. Ibihom ġidhom u kull ma kellhom u jaqsmu id-dħul bejn kulħadd. Skont il-ħtiġa ta' kull wieħed. Tgħidli pastor aħna ma nagħmlux hekk. Number 1 nirringrazzja Alla li aħna ngħinu ħafna nies isimgħuna ħanilkom. This week I'm going to give you a powerful revelation. Never bless somebody who's going nowhere. Don't ever sponsor laziness. ċiġifieri pastor? Jiġifieri jekk aħna jekk kiena ħanejn il xi ħadd li qed jagħmel xi ħaġa l-Alla. Il-Vanġelu qed jiġi mxandar. Mhux xi ħadd irid jitgħażżen ma jagħmel xejn u ħlief xogħol ma jtikx x'ma ta' xogħol u x'ma ta' kedet. Mur aħdem. Hekk qallhom Pawlu, mur aħdem. Mela tit il-Knisja trid tissapportjak, meta int għandek is-saħħa u għandek idejk u għandek saqajk u tit il-Knisja tgħinek ukoll. Tifhmu? Le l-Knisja tgħin. Bħalma ngħinu River of Love għandna missjoni il-Pakistan. Nejnuha ma xiġi mxandar il-Vanġelu ġi persegwitati għal-Vanġelu. Għandna missjoni oħra l-Kenja. Hemm knisja ġewwa l-Kenja li hija ordnata taħt din il-Knisja. Sewwa għandna żewġ orfanotrofi ġewwa l-Uganda fejn jieħdu ħsieb bej wieħed ieħor 120 tifel u tifla li jinħassuhom l-iskola, l-edukazzjoni, il-kontijiet tal-mediċina. Mela, dawk qed jagħmlu differenza fil-ħajja tan-nies u bil-Vanġel. Mhux ħammur nisponsorja xi ħadd taż-żien ma jrid jagħmel xejn bħajtu. Jew qed ipalla fil-vojt fuq il-Facebook iktar uktar. Alleluja. Amen. U nejn il-ġaħat li qed nara ħintis fil-Vanġelu jxandar il-kelma tal-Alla. Mela ma ngħinx iktar mal-mulej bilek dil-Knisja aħna iktar nkunu kapaċi nbirku daw it-tip ta' nies. Amen, dak huwa xogħol minn hemm titħallas id-deċma l-offerta minn hemm. Daw l-offerta minn deċma l-offerta nħassuha. Dan hu x-xogħol li nagħmlu. Amen. Halleluja. Grazzi mulej. Vers 26. U kull jum kienu jmorru fit-tempju fl-imkien jaqsmu l-ħobs, kull meta kienu kon jagħmlu ma? Kull jum! U fejn min kien għaddes? Qed tifhmu aħwa. Jaqsmu l-ħobs fid-djarhom u jissibħu fl-ikel bil-qlub ferħana u safja. U dak tal-istazzjon ta' shake. You need to be shaken up in Jesus' name. Għax ħliverreżiet u ħmerijiet ma tgħidux. Nilqa l-istedina. Għavolja ġili kelkom nies jitkellmu l-verità, imma kien ġejtuhom il-barra. Aj maħej, kemm mqareb dal-pastor. Il-verità. Min uħobb il-verità? Ara ħanile. Min uħobb il-verità? Daw l-affarijiet jinżlu l-għasel. Min ma jħobbx il-verità dan huwa valenu. Simple as that. Grazie Gesù. Amen. U kull jum kienu jmorru fit-tempju fl-imkien jaqsmu l-ħobs fid-djarhom u jissibħu fl-ikel biqlub ferħana u safja. U kienu jfaħru lill-Alla u l-poplu kollu kien iġibhom. U minn jum għal ieħor il-mulej kien iżid magħhom lil dawk li jkunu salvi. Amen. Mela dawk kienu jaqsmu l-ħobs minn dar għal dar. Amen. Alleluja. Morru fil-ktib ta' Atti 6. Isimawa, mela, di jisu 4 snin wara li bdiet il-Knisja bejwet ieħor. F'dawk il-jiem l-atta d-xib li kien qiegħed jiżdied għalhekk sar titgergir mill-Maltin u mill-Lawċin, għax darilhom li ma kienx hemm min jieħu ħsieb ir-romol tagħhom fil-Ministeru ta' kuljum. Issa Pawlu jitkellem fuq ir-romol. Intom li intom romol u għadkom żgħażagħ morru waħdmu. Intkom romol li intkom xjuħ u ħdimtu
għal-mulej tenkom il-Knisja. Jiġifieri jekk inti mara u raġel għedek tiflaħ u raħdem. Jekk inti raġel u mara li kontejx għal-mulej, taħdem għal-mulej u llum ħriġt ma tistax taħdem iktar, remolt jew whatever, u m'għandekx saħħa biex il-Knisja tgħinni. Amen? Qed ngħidha jiena għax hawn nies jaħsbu li l-Knisja għandha toqgħod tissapportihom. No, m'għandniex ħa nissapporti għal qass. No. No way. Anzi Pawlu jgħid min huwa żinn ibatu jaħdem għax jekk ma jaħdemx aqqas ħaqqu jiekol ħalli ħibod bil-ġuħ. Amen. Klim Pawlu tam għallu ħallihom imudu bil-ġuħ, imma mhux hekk tiġi. Work and you eat. Don't work, starve. Or fast. Live a fasted life. Alla mhux ħajbirek lasta. Amen. U jekk tgħidli passer jiena ma nistax insib xogħol, jekk tiġi hawn inqabdek 24 hours a day x'in trid non-stop jekk trid. Imma l-biċċa xogħol ħafna ma jridu jagħmlu xi għax huma żiena u lassu għadnu by the way. Amen. Halleluja. Infatti, issa araw is-sistema governattiva. Jekk inti ħdim matul ħajtek, meta tirtira, il-gvern itik punzjani. Jekk ma ħdimx itik. Ara, x'kombinazzjoni, taf minn fejn ġabuh dak il-prinċipju hemm? From the Holy Bible. Amen, aħwa? Halleluja. Thank you, Lord. Mela, isimawa, mela, da il-Knisja bdiet tikber. Ara vers 7. U l-kelma tal-Alla kienet tinxteret dejjem aktar. L-att tad-dixxipli kien jiżdied ħafna f'Ġerusalem u kotra kbira ta' qassisin. What? Kienu jqogħdu għal-fidi. Mela bil-kontra, mhux saru qassisin, bil-kontra, qassisin da jsiru Kristjani. Tajba di. Passer, imma ma għamilhomx, l-apostli mhux għamilhom qassisin laqas versu jgħadmen. Laqas nofs ħiel. Laqas sinjal. Laqas nofs kelma. Zero. Għaliex, passer? Għax is-saċerdozju totalment spiċċa totali għal dejjem. Għax dak kien saċerdozju li kien taħt il-liġi beda minn Aron bil-fors kellha jkun parti mit-tribu ta' Aron u l-ebda qassis kattolku ma huwa mill-ebda tribu ta' Iżrael jekk ma jkunx iludi. Sewwa u inti tkun bil-fors tkun mit-tribu ta' Aron. Levitiku. Tifhem? Mela ma b'kull rispett naf li bħalissa qed neżilkom id-dottrina ta' omorkom. Kull min hu kattolku assis mhux qed ngħidlek ma jistax jisalva, jekk għandu l-Kristu jista' jsalva. Imma l-uffiċċju ta' assis min ta' jugħlek. Min fejn ġibtu? Erezija. Ara jekk jiena żbaljat, mulej korreġini. Itolbu għalija. Ħalli jekk jiena żbaljat il-mulej korreġini. Imma studjajt kelma, ġibt id-dottorat, forsi tgħidlu ma jfisser xejn. Għandek raġun, ma jfisser xejn quddiem Alla. Xejn. Imma fil-Bibja ma nista' nsib imkien inlebda wieħed xi assis. Tiġattilkom sejħilhom Alla. Efesin kapitlu 4 vers 11. U kien Ġesu stess li tal-ġħud li jkunu apostli, lil ġħud profeti, lil ġħud rajja, lil ġħud evangelisti u l-ġħud għallima, teachers. That's it. U fil-Knisja hemm elders, xjuħ, u hemm djakni u oħrajn il-Ministeru tal-Għajnuniet. M'hemmx hekk, m'hemmx assisi. Mbagħad tgħidlek fl-ewwel Petru kapitlu 2 vers 9, Apokalissi kapitlu 1 vers 6, Apokalissi kapitlu 5 vers 10, tgħidlek li Alla minna l-kol kemm aħna saċerdozju u saltna irjali. Halleluja. Qabel is-saċerdot kien jidħol fit-tempju, il-tempju ma żistix isti. Issa t-tempju sirtint, l-Ispirtu Santu jammar fik.
kien jidħlu fit-tempju. Kienu joffru sagrifiċi għadnu bit tal-poplu u għadnu bidhom stess. Issa Ġesu daħal dak it-tempju darba l dejjem. L-Ispirtu Santu Ġesu kien il-qassis il-kbir perfett bla dnub, allura la kien huwa il-qassis il-kbir perfett bla dnub, issa offra demmu għal popli kollha darba għal dejjem, urdu nistudjaw di iktar fuq jekk il-blajma tal-ġimgħa d-dieħla. Sawa darba għal dejjem. U issa kiseb fidwa darba għal dejjem, mid-darba u mid-għal dejjem. That's it. Ma jmux kull darba li jkollna l-Ewkaristija. U erezija oħra, jekk imut kull darba l-Ewkaristija, kull meta jerġi r-riżultat, il-riżultat dejjem imut imma qatt ma jqum. Mamma mia, Lord have mercy and help us. Naf! Pastor, dat-talim u għal-verità. Għanilkom aħwa. Daw kolla li jintom tafu l-verità u tibżaw tejdu għal-verità. Tibża li xi darba tittati rendu kont u d-dimalla li jinti kont taf il-verità u mettilomx? Dejja kibża? Min di kibża? Taf xejtu Alla lill-Eżekjel? Jekk inti ma twissihomx, demmhom fuq rasek. Jekk Pawlu qal gwaj għalija jekk jien ma nxandarx il-Vanġelu. Kemm minnkom tikklejmjaw kull filgħodu dik l-iskrittura? Alla il-poplu tiegħu ta' Izrael darba qallu, intom prostituta, you are a whore, you are whoring with the nations, you are whoring with idols. Ara ma taħsibx li għadu ma jgħix l-istess ħaġa għal-bosta li huma fih dan ir-reliġjon ta' Ruma u fir-reliġjon protestanta u ortodossa u evanġelika. Għax il-lejalta tiegħek tkun biss 100% lejn Kristu. Li titħobni bil-fors. Bil-fors, għax ma tarax biċċalla. Bħal ma jtinħob lilek. Ma fej jiġi għal-Vanġelu ma nista inħares li l-ebda wiċċek għalla l-Eżekjel kapitlu 2. Meta jiġi għal-Vanġelu. Għara jek nitkellmu fuq il-pizza. Jek nitkellmu f'xtib ta' pitti tagħmel. X'kolur ta' siġġiet dak. Namlu x'pitturi u namlu x'diżinji dak. Ma fej jiġi għad-dutrin tal-kelma tal-Alla. Ara ma xmur ta' wiġġa. Għax brasek idu għrejt il-mule. Ma pastor ma tibżax? Iva. Min Alla. Min Alla. Ma tafux, ma la fi ktib ta' Ġagbu kapitlu 3? Vers wieħed jgħidilkom intom li talmu l-kelma. Jalla ħafna mhux ħafna minnkom jgħalmu l-kelma. Ħalli ma jkunx hawn ħafna minnkom li talmu l-kelma. Tiprika l-Vanġelu mod titgħallem il-kelma mod ieħor. Jiprika l-Vanġelu kulħadd, jgħallem il-kelma minnu struwit. Għax Pawl l-Iskrittura tgħid il-Vanġelu jista' jxandir kulħadd, imma jgħallem il-kelma mhux kulħadd. Għax issa tidħol dottrina. U dottrina falsa tista' tiżvija n-nies u l-erwieħ. Ej li xħatamlu intom jaziz saċerdoti li nħobkom ġenwinament. Intom ilaqqas bistafu l-Bibja. Fuq li ma passi ħad igwidaw il-poplu. Tidatikom parir. Ibdejja River of Love. Tgħid li tgħid mhux ħammu hekk jgħidilhom il-Papa jew l-isqof li qed niġi River of Love. Inti ma għalek biex jgħidilhom ġej. Kien hemm ħafna disċipli li dew l-Alla fis-sigriet sakemm ġew istruiti, u mbagħad meta preparahom Alla l-lonċjhom għalhom morru x'għandu issa.
Il-ħasra li hemm minnhom jafu għall-verità, ma jxandruhiex. Għax għandhom iktar il-biża tal-bniedem milli għandhom il-biża tal-Alla. Jiena nista' ngħidlek ara tibżax. Number one, jekk tajjarni qed tidneb. Jekk tiċċellenġjani b'imħabba l-verità, m'intix tidneb. Biex kull ma jisma' jkun kontam li qudiem Alla. Sew jekk indix pastor, isqof ta' Malta jew ta' Għawdex, tal-Ingilterra, tal-Italja. Jekk tajjar lilu takka lili ħad tidneb qudiem Alla. Għax jiena mindeb midluk minn Alla għall-glorja tal-Alla mhux għalik. Jekk tikkoreġini, għajjat li sejjaħli, niltaqgħu morħdu kafè. Ħabiex għasej. Imma l-essi ruħek għal-verità. The thing is this, meta tkun taf il-verità, ma tibża titkellem ma' ħadd. Ara jekk inti tgħid li pastor, qed niċċallenġjak għal diskursata fuq il-karozzi u l-magna tal-karozzi. Kaput. Ma nafx. Zero. Kulħadd għandu grazzja. Number one, kull Kristjan għandu responsabilità li jkun jaf il-Kristu u l-kelma tiegħu. Ma fejn Alla sejjaħlek għadih qalb kollha safja u kun nafu u għamlu magħruf. U inti inħebba ġifieri tfittix il-glorja għalik. Tfittix il-glorja biss għall-mulej. Imma jekk inti tagħti glorja għall-mulej ara ma taħsibx Alla ħajħallik b'xejn. Alla jieħu ħsieb it-tfal tiegħu da. Alla jieħu ħsiebhom sew il-qaddejja tiegħu da. Amen aħwa. Halleluja! Imma passa daqs kemm jippersekwitawk lilek. Kull darba li jgħidu kontra tiegħi, tsarraf għandi barka. Hekk jgħid Ġesu. Hekk jgħid Ġesu. Aħna nemmnu l-Bibja jew le. Amen. Mela, aħna wasalna fl-Atti tal-Apostli konnawx. Kapitlu 6. Mela hawnhekk qed naraw li assisin Lut mhux saru assisin Kattolċi, saru Kristjani. Għax is-saċerdot jispiċċa kaput. Amen. Ħanarikom xi ħaġa malajr. Hebrews, morru hemm Hebrews 7. Anzi, morru hemmhekk, morru hemm. Lut, Hebrews. Hebrews chapter 7. Inti li qed tara, jekk hawn xi ħadd qed jaraw qed jisma' u qed tirrabja. Għaliex qed tirrabja? Qed tirrabja għax qed ngħid il-gideb jiena jew għax qed tgħid il-verità u lilek qed tiċċellenġjak il-verità. Issa, jekk qed tirrabjak xi ħaġa qed ngħid, x'qed tara dal-messaġġ jagħmel? Qed tarfa tara. Xara. Ħadd ma sforzak biex tara da, u toqgħod tisma' da. Mela, Lut, kapitlu 7, vers 26, isimgħu. 26. Danu bil-ħaq il-qassis il-kbir li kien jottalina għaddis innoċenti safi maqtuħ mill-midinbin, merfuħ il-fuq mismewit li ma għandux bżon bħal qassisin il-kbar l-oħra joffri kull-jum is-sagrifiċċju. L-ewwel għadnu bit jew stess, mbagħad għadnu bit tal-poplu. Danu li għal darba għal dejjem, meta offra, danu għamlu darba għal dejjem, meta offra ilu nifsu. Mela sagrifiċċju li għamel Ġesu jottal dejjem etern. M'hemm bżonn isiru sagrifiċċji tal-quddisa kuljum. Ġesu qed jiġi offrut sagrifiċċji kuljum fuq kull altar kattolku. Fejn sibta de fil-Bibja, qalbi? Bil-kontra tajt il-Bibja. Għalhekk hija tifkira qaddisa, mhux sagrifiċċju. X'qed tagħmel toqtol il-Ġesu kull darba qed tgħidlu jinżel u jerġa' jmut. Hekk jgħidu li ta' inżelaw u jerġa'. Missierna.
خلنا لينا مالي شتى هيك جيسو قال لكل متى تعملوا دين الميدة اترجعوا تقتلوني وتستغرفكوني هيك قال لهم جيسو مولا يهنا لينا مولا يهنا لكم jekk jien żbaljat, urini fej, mhux tiġix tiġi kwota lis Santi Padri, jiena s-Santo Padre nisma' mhux is-Santo Padre. U m'inhiex kontra s-Santi Padri, però ħan fakkarkom eżis Kattolċi. Number one, is-Santi Padri hemm ħafna dottrini li bejnietom ma jaqblux waħda. U għalkemm ġieli naqbad il-Santi Padri u nara x'qalu fuq affarijiet, number one apparti li nara li mhux dejjem jaqblu f'ċertu affarijiet. Min Ġesu hekk għalek biex jimxi wara Santi Padri. Il-veri inti les li timxi ma x'qal is-Santo Padre kwalinkwe. U tikkontradixxi x'qal is-Santo Padre. Ma jimpurtax għax jekk intom taħsbu li aħna ma nemmnux fit-tradizzjoni ta' Knisja, nemmen fit-tradizzjonijiet il-kitbiet tal-Santi Padri sakemm ma jikkontradixxux il-klim tas-Santo Padre ta' klim Kristu. Qed tifhmu hemmhekk, jiġifieri meta ġi ħadd jgħidulkom għax intom tiġħdu it-tradizzjoni ta' Knisja. Nisa nifsi. Mhux tal-Knisja biex nixħad, ta' kollox fejn tikkontradixxi lil Kristu. Anzi nħeġġiġkom aqraw l-ittri tas-Santi Padri, aqrawhom hemm ħafna affarijiet sbieħ u anke hemm affarijiet li jistgħu forsi jirrikkawlek kif jgħidulek. Il-fidi, imma mbagħad ħadd induna hawnhekk dat jagħmel xi tbażwira u x'inhu jgħidha. Ġesu qal hekk u dat jgħidih. Qed tifhmu? X'ħadd tagħmel inti eżis Kattolku? Ħadd hemmx għal is-Santi Padru. Mela ħadd u min ħajġudikak is-Santo Padre jew Kristu Ġesu. Qed tifhmu d-differenza? Jiġifieri u jkdbu meta tgħidu għax aħna ma nemmnux fis-Santi Padri u it-tradizzjoni tasal biss sa fej tikkun kongruenti ma' kliem Kristu. Fej tikkontradixxi kliem Kristu, it-tradizzjoni armija. Full stop. That's it. Għalhekk ma komplejniex ninżidu l-kodba mal-Bibja, għax f'daw biss dawk li kienu jafu lil-Ġesu u lill-Apostli ta' Ġesu. Hemmhekk waqfu, għax mela kieku l-Bibja nkomplu nżiduha kuljum. Sa nagħmel ktib u żidu teħ, jgħid Amen. Fejn tiġi dottrina, id-dottrina trid tkun bbażata fuq kliem Kristu fid-dawl tal-Testament u l-Patt ġdid. Dejjem. Amen. Inti għandek l-Apostli anke samen ħansitra l-Apostli kellhom xi jgħidu bejniethom. Jekk tmur taqra Galatin kapitlu 2, Pawlu ta' ħasla bl-imħabba lil Pietru għax beda jagħmel kontradizzjonijiet fit-talim. Ma' grupp beda jgħallem mod u ma' grupp beda jgħallem ieħor. U Pawlu taħt ċanfira b'imħabba bħalma tnagħmel jiena llum. Għandi eżempju ċar. Amen. Allu ja ipokrita. Allu ma daw qed tgħallem mod u qed tagħmel mod u ma daw qed tagħmel mod ieħor. Dax daħwitu. U pubblika tagħmel ilu. Erħilu li l-kontest kien pubbliku. Da bħal meta kieku jinnaf, ħantikom eżempju, per eżempju jinnaf jiġi jedwinaw u jgħid xi ħaġa. Laqala qudiemkom mela jiena ħanikkorreġġih qudiemkom. Sewwa? U minnu? Issa jekk xi ħadd tagħmel żball jiena nipprova bħalma tgħid l-Iskrittura l-ewwel mur sibu waħdu. Sewwa? Imma jekk inti għamilt xi ħaġa pubblika, għod attent. Għax għandi awtorità minn Alla skritturali jekk inti ġanfartek darbtej privatament. U ma nixtieqx nasalem. Ma nixtieqx nasalem. Amen? Halleluja. Żommu qalbkom safja. Grazzi Ġesu. Vers Hebrews 9. Hebrews 9. Vers 26. Morru hemm. ħan ispiċċaw issa, raj wara din ispiċċaw. Domna l-lum daqsxejn, mela, domna daqsxejn. Imma il-biċċa xogħol aħwa, dan huwa tant hemm x'tetgħallem u għamilna kważi sija minnu introduzzjoni. Amen? Mela. Lut 9 vers 26.
verse 26, iżimaw di. Li kieku kien hekk, kien ikollu jbati, mela ħanibda daqsxejn qabel. Ħanibda daqsxejn minn verse 24. Għax Kristu ma daħalx f'santwarju mamul blidejn il-bnedmin. Li hu biss xbija tas-santwarju vera, imma daħal fis-sema stess. Biex issa jidher għalina quddiem Alla. U daħal hemm mhux biex minn żmien għal żmien joffri lilu nnifsu bħalma l-qassis il-kbir jidħol kull sena fis-santwarju biex joffri dem ħaddieħor. Li kieku kien hekk kien ikollu jbati ħafna drabi. Iwa di ma tarawix intom għażiż Kattolċi. Għaliex ma tarawix? Intom hekk tgħidu da fil-quddiesa li Ġesu qed jerġa' jbati għal nobitna. Li qed terġgħu toqtluh qed terġgħu tagħmlu sagrifiċċju. Intom x'indunaw li qed tagħmlu dawa. Erezija eretika. Issa tifhem għaliex m'għadniex u qatt moħħa nkun Kattolku. Inħobb il-Kattolċi ħafna u nemmen li hemm ħafna tajjeb. ħafna tajjeb fis-sens fejn hemm il-karità, fejn jagħmlu l-orfni u jagħmlu skejjer, dawk tajbin, imma dak jagħmluhom il-Protestanti wkoll u l-Ortodossi wkoll. Anzi, anka reliġjoni oħra jagħmluhom daw. Aħna nitkellmu fuq dottrini li jsalvawlek jew jikkundannawlek ruħek. Li kieku kien hekk kien lojbati ħafna drabi sa mill-ħolqien tad-dinja. Iżda issa der darba għal dejjem meta waslet il-milja ta' żminijiet biex ineħħi mhux jotti ineħħi id-dnub bis-sagrifiċċju tiegħu nnifsu. U kif hu miktub għal bnedmin li għandhom imutu darba biss u wara dan isir il-ġudizzju. Hekk ukoll Kristu wara li offra lilu nnifsu darba. Mhux kull darba li jkollna qudies. Darba biss biex jitabba bid-dnubiet tal-kotra għad jerġa' jidher darba oħra issa mhux biex ineħħi d-dnubiet għax kien diġà ħsiebha l-ewwel darba li der. Imma biex isalva lil dawk li qegħdin jistennewh bil-ħerqa. Onestament, imħabba u b'kompassjoni qed ngħidha di. Kieku jiena Kattol kullum huwa l-ewwel darba nisma' dal-affarijiet. Ħajti għadha kif ġiet imreda. Imma fl-istess ħin nifraħ. X'jiena meta smajt dawn l-affarijiet kienu xxokkjawni għall-ewwel. Imma bdejt mort id-dar u bdejt narbel isma' dil-Bibja vera tgħidlek. Kif kont mallemek. U tiġi bejħaldejn ħanemmen x'qal Ġesu. Imma daqskaw ma swit u ħobbom, xorta ħobbom. Daqskaw ma ħbib, xorta qpa ħbib. Imma aħna titkellmu fuq dottrini issa. Xorta tħobbom. Anzi, jekk tħobbom vera, eħdu jagħmel verità. Għax il-verità teħilseb. Ejn itolbu. Għaw xi ħadd lejla ħa pjaċi. Ħadd pjaċi. Itallim xi ħaġa lejla. ħassejtkom ikkondajnajt il-ġaħat jien illum. Iġġudikajt ġaħat. U rejt imħabba fil-imħan. Għed niprofa. Ġviri, mandi l-abda interess, nweġġa l-ħat, imma l-verità tittasal. Għajni tolmu. U ħanet qarbnu. U għannewi li wahda il-ħobs u l-kalċa bradaħi. Ħanet qarbnu. Skont l-ewwel Timotju 4, tgħidlek il-ħobs jiġi mbierek imqaddes biex bit-talb u b'ringrazzjament. Min ħajqaddes illum? Kollha kemm aħna. Pawlu jgħid, it-talba li aħna ngħidu fuq il-kalċ imbierek mhux sem fil-ġisem quddiem ta' Kristu. It-talba aħna ngħiduha. Għaliex għax aħna l-koll kemm aħna llum saċerdozju rjali. Kulħadd jitlobu jgħid. Illum wara qaddis. Nikkommettu da s-servizz diġà li kommettejna fidejk. Mulej illum qed nagħmlu din it-tifkira qaddisa u għażiża
ġesu inti 100 darba. Minti ma ntix tmut kull jum mulej. 100 darba xared demmek darba għal dejjem. L-iskrittura tgħidha ċara din. U llum aħna nġeddu it-tifkira qaddisa meta int mitt għalina, ġismek ġi mkisser għalina fuq is-salib, demmek ġi mxerred kollu għalina fuq is-salib, u permezz ta' meta ġismek ġi mkisser. Aħna ħadna l-fejqan tagħna. U meta demmek ġi mxerred, aħna riċevejna il-maħfra tagħna. Illum birek dan il-ħobs qazzu permezz tal-kelma qaddisa tiegħek. U konsagraħ b'din it-talba ta' ringrazzjament l-Ispirtu Qaddis tiegħek u l-kelma tiegħek. U niddikjaraw flimkien klimek stess li fil-lejl li inti Ġesu konti tradut, ħadd il-ħobs, samtu, beriktu, ringtajt ringrazzjament u għedt. Ħudu u kulu, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. U wara li kielu, Ġesu ħal kalċi u qal, ħudu u xorbu, għax dan huwa l-kalċi tal-paġġ li huwa f'demmi. Id-dem li ġie mixxerred għalikom u għal-bnedmin kollha, għal-maħfra tad-nubiet. Għamlu dan ftakru fija. Ftakru x'għamilti. Mulej, illum aħna skont l-ewwel Korintin 11. Illum aħna fl-ispirtu u bil-fidi nieħdu sem fil-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Aħna konna mifdija, aħna ġejna salvati, nubietna ġi maħsul, maħfur, dan biss mertu tiegħek bil-grazzja, ma milna xejn li kien ħaqna, għax bil-grazzja ġejna salvati permezz tal-fidi. Għalhekk mulej illum fejn aħna nqasnik, jekk aħna f'qalbna kellna xi nuqqas lejn xi ħadd. Anke nitolbu għall-Kattolċi kollha ta' Malta Għawdex biex mhux jitbierku biss imma jitbierku bil-bosta mulej. Mulej żur il-komunitajiet, ix-xirek, il-knejjes Kattolċi, Protestanti, Ortodossi, Evanġeliċi, daw kollha li jħobbuk li jsejħu ismej. Berikom mulej, għax inti tħobb il-poplu tiegħek. Mulej aħna m'għandna l-ebda dritt niġġudikaw l-ebda persuna għax kull wieħed int għamiltu mhux aħna. U kull wieħed inti fdejtu mhux aħna. Imma aħna mulej fid-dover fuq obbedjenza tal-kelma tiegħek li sew narblu l-frott u sew narblu x'nisimgħu mal-kelma ta' Kristu. Mulej illum b'ringrazzjament minn qalbna nieħdu sem f'din il-mejda qaddisa fil-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Ma nix kliem u fom bizzed biex ringrazzjak. Irċivi mulej tifħir. Irċivi mulej ringrazzjament minn qalb mimlija gratitudni. Għal din is-salvazzjoni kbira. Grazzi mulej. Ikun infaħħar ismek. Halleluja. Mulej daw kollha qed jaraw dal-programm, qed jaraw dan messaġġ. Berikom itfa' l-Ispirtu Qaddis tiegħek fuqhom. Żurhom. Missom, għatijom bħalma qal Pawlu fl-ewwel Efesin, kapitlu 1, għatijom spiritu ta' arfin u revelazzjoni. Dan biss inti se tagħmlu mulej, inti biss tista' tiftaħ l-għajnej. L-ebda bniedem ieħor. Jekk jien żbaljajt x'imkien mulej, inti taf qalbi aħfilli. Jekk aħna żbaljajna x'imkien aħfrilna. Ukoll aħna naħfru lil min weġġana, jinsulentana jweġġana. U ma nżomm xejn kontra tagħhom. Berikom u żurhom bil-maħabba kbira tiegħek. Lilek mulej. Kull glorja u tifħir f'isem Ġesu Kristu Missier. Amen. Il-paċi magħkom, narawkom, is-sibt li ġej u l-ħadd li ġej, il-paċi magħkom. God bless you. Ciao ciao. God bless you. Hallelujah.